Għas-seba' sena konsekuttiva se jittella l-kunċert Classics Under the Stars fil-Palazz tal-Girgenti. Dal-avveniment li jittella bis-sem tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta se jsir nhar il-ġimgħa 26 ta' Lulju fit-8 ta' filgħaxija. Permezz ta' dan l-avveniment jibbenefikaw diversi santwarji tal-annimali. Id-dettalji dwar dan il-kunċert ingħataw miċ-Chairman Eżekuttiv tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta Sigbin Mifsud u mart il-Prim Ministru Sinjura Michelle Muscat li qalet li din is-sena 9 santwarji tal-annimali applikaw biex jibbenefikaw mill-fondi li jinġabru tul is-serata. Mis-sabiħ ta' dan il-kunċert joħroġ xi ħaġa aktar sabiħa li aħna wkoll nagħtu donazzjoni għall-annimali din id-darba. Ilha s-seba' sena issa li aħna nippruvaw dal-kunċert niġbru xi ħaġa s-santwarji ta' madwar Malta u Għawdex, santwarji li qed joffru ħafna xogħol importanti ħafna biex ma jħallux annimali jġerrew barra fit-triq. L-uffiċjal tal-marketing fih dan l-orkestra Ġannu Lattard spjega li din is-sena se jintaqqu siltiet li żgur jintoġbu mal-pubbliku fejn se jingħata spazju wkoll lit-talent lokali. Ħabbar ukoll li l-orkestra se tkun taħt id-direzzjoni ta' surmast Kanadiż b'dixxendenza Maltija. Mużika aċċessibbli, mużika klassika, ma li hija popolari, li jafu għan-nies għandna biċċiet mill-Mary Widow, għandna biċċiet vokali. Bi pjaċir ħajkonna magħna lis-surmast Charles Olivieri Murrow li huwa ta' dixxendenza Maltija. Ħajkonna wkoll baritonu miċ-Czech Republic, baritonu li jipprometti ħafna u għandna wkoll żewġ artisti Maltin. Għandna lil Kimberly Grek, is-sopran Kimberly Grek, u anke lil Stefan Kalleja. Il-biljetti għall-kunċert se jkunu jistgħu jinġabru b'xejn mill-Berġa ta' Kastilja nhar it-tnejn 15 u 16 ta' Lulju. Minflok il-prezz ta' dħul, dawk li se jattendu huma imħeġġa biex ikunu ġenerużi bid-donazzjonijiet tagħhom waqt il-kunċert. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.